paċi u ġid ħbib tiegħi u nilqakom għal din ir-riflessjoni ċkejkna f'dan it-13 il ħadd ta' matul is-sena. Ġieli ġralkom bħali li jkollkom xi darsa tuġakom u ddumu taħsbuha biex tmorru taqlawha. Xi xhur ilu hekk ġrali bdejt nissapporti nissapporti l-uġieħ u bdejt ngħid forsi tad-dili imma ma bdejt norqod bil-lejl u allura mort għand dentista. Għalkemm żgħid imma dan it-dentista tant kien ħelu, tant ħa paċenzja bija u beda bil-mod bil-mod ineħħili din is-sinna li kienet tħassritli. U fejjaqni u nixtieq ukoll minn qalbi nirringrazzjah lil dan id-dentista tal-paċenzja u tal-professjonalità tiegħu wkoll. Ħbib tiegħi, hemm Salm 130 li jibda hekk min iħlart insejjaħlek mulej. Isma' sidi l-leħen tiegħi. Ħafna drabi meta ma nkunux nifilħu meta nsibu ruħna fil-qiegħ imbagħad induru lejn il-mulej, induru għall-għajnuna bħal ma ġarali jiena. Propju meta ma stajċ nissapporti iżjed l-uġieħ, allura dort għand id-dentista. Illum sejrin niltaqgħu f'dan il-ħadd ma' żewġ persuni li ġralhom hekk. Għandna lill-uffiċjal tas-sinagoga li kien jismu Ġajru, kif ukoll mara li kienet ilha 12-il sena tnixxi d-demm. It-tnejn li huma sabu ruħhom fil-qiegħ. Dan Ġajru li kien uffiċjal għoli fis-sinagoga ta' pajjiżu, propju kellu t-tifla tiegħu li kienet qed tmut, tifla ta' 12-il sena min jaf kemm kien jgħozza jħobba, forsi kienet l-unika waħda. U allura meta sab ruħu fil-qiegħ, ma qatx joqgħod jgħid xi jgħidu n-nies, mar ġera jgħidilna l-Vanġelu. Ġera l fuq Ġesu, niżel għalkub tejħ u talbu bil-ħerqa biex jiġi u jfejjaqlu lit-tifla x'kienet fl-aħħar nifsijiet. Biex nifmu sewwa il-pis ta' dak li jagħmel dan l-uffiċjal tas-sinagoga hija li għandna nifmu x'hemm fil-liġi tal-lut. Propju fil-liġi li jisima tal-mud, jiġifieri ġabra tal-liġijiet, f'din il-liġi tal-mud hemm miktub li dawk li għandhom ċertu status, ċertu stat fir-reliġjon Ludija m'għandhomx jinżlu arkub tagħhom jekk mhux meta jkunu ċerti li dak li se jitolbu Alla kien se jagħtihomlhom. Żgur il-għala, għax jekk ma jagħtihomlux, allura meta jinżlu arkub tagħhom ikunu qegħdin jgħidu lil Alla li mhux ġust, li mhux fair, għax ma tomx dak li kienu ċerti li kien se jagħtihom. Allura dan l-uffiċjal meta niżel għalkub teħ u ddim Ġesu kien ċert li dak li kien se jitolbu Ġesu kien se jagħtihulu u Ġesu kien jafa din il-ħaġa u allura mill-ewwel mar miegħu. U anki meta ġew jgħidulu niesu li t-tifla mietet, Ġesu ħares lejhu qallu biex jagħmel il-kuraġġ u jibqa' jemmen. Qed tara ħbib tiegħi, dan ir-raġel li kien ċert kellu fidi qawwija li Ġesu kien se jfejjaqlu t-tifla. U hekk ġara. Imbagħad kien hemm dik il-mara li huma u sejrin flimkien dik il-folla kollha wara Ġesu biex jfejqu lit-tifla ta' Ġajru, kien hemm dik il-mara li l-Evanġelista jgħidilna li nefqet kull ma kellha biex ifejquha u mhux talli ma fiqitx talli marret lura ħbib tiegħi. Probabbilment din il-mara kienet mara sinjura, mara li kellha l-flus, imma ftaqret u allura kellha l-aħħar karta x'tilgħab. U l-karta kienet li tmiss imqar it-tarf tal-libsa ta' Ġesu. U kif misset il-libsa ta' Ġesu fieqet għax ħasset ġewwa fiha li d-demm ma baqax inixxi. U Ġesu induna, induna. U beda jgħidilhom, dan min missni, dan min missni, u d-dixxipli bdew jgħidulu qed tistaqsi minn missek kulħadd jafas fuqek, kulħadd iros fuqek. Imma Ġesu beda jara jilmaħx lil din il-mara u din il-mara marret fuq u stqarritlu l-istorja kollha tagħha, l-verità kollha tagħha Ġesu berika u faħħara alla mur il-fidi tiegħek fejqitek. Qed tara ħbib tiegħi. L-ingredjenti biex aħna nisirqu biex ngħidu hekk il-qalb ta' Alla irrid ikollna żewġ affarijiet. L-ewwel fidi qawwija li dak li qegħdin nitolbu jekk hu ta' ġita lina allura Alla jtijunna. It-tieni li jkollna umilta biżejjed
li aħna nħossu il-bżonn ta' Alla. Wara kollox Ġesu stess jgħidilna, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn, forsi ħaġa nistgħu nagħmlu. Frejjeġ ħbib tiegħi. U jekk inħarsu madwarna naraw kif meta aħna intelqu lil Ġesu nagħtuh daqqa ta' sieq u ntelqu minn ħajjitna. Gwaj kbiri konna, propju l-ħadd li għadda li ċċelebrajna il-12 il-ħadd ta' matul is-sena, rajna kif sakemm Ġesu kien fid-dajsa, allura d-dajsa merqitx. Sakemm aħna jkollna lill-Alla fil-ħajja tagħna, fil-proġetti tagħna, sakemm aħna indaħluh, allura Alla jkun magħna. U anki jekk ikonna ngħaddu mis-salib tagħna, Alla jtina l-qawwa biex nifilħu iġġorru s-salib tagħna. Ħbib tiegħi f'dan il-qari aħna sejrin naraw kif Alla jħobb il-ħajja, Alla ma jridx il-mewt, ma ridix il-mewt, imma l-mewt daħlet minħabba lejra. Alla jridna li aħna nkunu f'saħħitna. U allura meta għamel il-miraklu għajjem lil dik it-tifla ta' 12 sena mill-mewt u fejjaq lil dik il-mara li kienet ilha 12 sena snixxi u tbati bit-tnixxija tad-demm, allura rrid jurina li Alla jħobb jarana f'saħħitna eżist tiegħi. Propju ftit ilu fuq Facebook rajt mill-grupp Pro-Choice li l-abort huwa servizz tas-saħħa, ħbib tiegħi. L-abort huwa servizz funebru. Il-Alla, għax propju permezz tal-abort, inti tkun qiegħed tkompli tħeġġeġ il-mewt eżist tiegħi. U llum insibu fl-ewwel qari li Alla ma jridx il-mewt. Propju nkunu qegħdin nagħtu gost li x-xitan, x-xitan li ġab fid-dinja il-mewt minħabba lejra tiegħu. Kif insibu llum ċaru ton fl-ewwel qari, ħbib tiegħi. Jalla jiena wintom ukoll nagħmlu minn kollox billi nġibu l-qudiem is-saħħa, billi nġibu l-qudiem il-ħajja. U nwarbu kull xorta ta' ħsara, nwarbu kull xorta ta' deni u ta' erda. Kemm fil-ħajja tagħna personali, fil-ħajja tal-oħrajn, kif ukoll fl-ambjent ta' madwarna. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim, ħbib tiegħi. Tislijiet mill-konventana tal-Kabuċċini ta' Rabat Għawdex, paċi u ġid. Saħħit bħal dejjem, stay safe u kunu mbirkin.